Uffiċini fiċ-ċentru Esplora inbidlu fi kmamar ta' sodda għal 10 familji Ukreni li ħarbu minn pajjiżhom minħabba l-gwerra. Dan sar blajnuna ta' qatt kbir ta' volontira u impjegati tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. L-impjegati li jaħdmu f'dawn l-uffiċini qed jaħdmu mid-dar. Is-sodotu l-amara ġew ipprovduti mingħajr ħlas minn għadd kbir ta' kumpaniji li offrew lajnuna għal din il-kawża ġusta. Il-familji se jitħallew joqogħdu sakemm ikun hemm bżonn u la se jħallsu għall-akkomodazzjoni u lanqas għas-servizzi provduti, inklusi kliet regolari mill-kafetterija tal-Esplora. Il-familji Ukreni ġew Malta mill-ajruport ta' Varsavja permezz ta' titjiriet b'xejn. Iċ-Chairperson tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Puluccino Orlando, qal kemm huwa ta' sodisfazzjon li tara lil dawn il-familji Ukreni isibu kien f'Malta. M'hemmx limitu, dana mhux ħatajdulhom sewra tliet xhur issa tilqu lil barra. Kif qed tgħid sew inti dana ma tafx meta ħad tispiċċa is-sitwazzjoni mwera ħafna li hemm fl-Ukrajna u dawn aħna garantejnilhom li mingħajr ħlas ta' xejn jibqgħu fostna sakemm ikun hemm bżonn. Aleksandra Kozma li hija Chief Operating Officer ta' istituzzjoni medika f'pajjiżna qalet li huwa importanti li jkun hemm l-għajnuna neċessarja għal dawn il-familji milquta mill-gwerra. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Kenab Holm Keller irringrazzja lil daw kollha li għenu biex jipprovdu kien sigur lil dawn il-familji.